Katavru ieħor imtlemaħ fil-viċinanzi ta' Kemuna. Skont il-pulizija jidher li l-katavru huwa ta' sit il-jott El Pirata li kienu fuq turisti Franċiżi rapportati neqsin. Il-pulizija marret immedjatament fuq il-post fejn issejħet l-assistenza tal-Forzi Armata. It-tlieta filgħaxija tnejn mill-katavri taż-żewġ nisa Franċiżi ittellaw f'fomm ir-riħ limiti tal-Baħrija. B'hekk s'issa nstabu 3 mill-5 Franċiżi li ilhom irrappurtati neqsin mit-tnejn li għadda. Nhar il-ħadd li għadda l-5 Franċiżi użaw dingi biex mill-jott li kienu fuqu jmorru jieklu xlendi. Iktar tard il-ħadd baqgħu ma ritornawx fuq il-jott. It-tfittxija żewġ Franċiżi neqsin qed tissokta mill-Forzi Armati ta' Malta permezz ta' patrol boats u helikopter. Sa dan it-tant l-awtopsja fuq il-katavru se ssir għada filgħodu. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa ta' Għawdex Dr. Oldru Demikoli fejn ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta.